Flaqa oħra fl-irħula l-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat ingħata merħba mill-isbaħ din id-darba fil-lokalità ta' Ħalluqa. Il-pubbliku preżenti der ferm entużjast għal din iż-żjara fejn persuni ta' kull età minn trabi għal tfal u adulti ma naqsux milli jippruvaw jieħdu xi stessu flimkien mal-Prim Ministru. F'diskors qasir Joseph Muscat fakkar kif mal-40,000 vot għadhom ma nġabrux u appella sabiex sa nhar il-Ħadd li ġej kull min għadu ma ġabarx id-dokument tal-vot jagħmel dan għaliex mingħajru ma jkunx jista' jeżerċita id-dritt li jivvota. Huwa fisser lil dawk preżenti nuqqas taqbil li der evidenti bejn Simon Busuttil u Marlin Farrugia fuq kwistjonijiet bħalma huma l-kaċċa fir-rebbija u trakka tal-karozzi. Hawnhekk elenka d-differenza bejnu u l-koalizzjoni ta' konfużjoni fejn sostna li mal-Partit Laburista il-poplu jaf fejn qiegħed. Fakar kif dawn qed ifajru proposti bla doċ li jfissru li jew il-proposti wara l-elezzjoni ma jsirux jew inkella li jwaslu biex ikun hemm żieda fil-vatt, fil-bolla u fil-kontijiet. Sem jappella fuq l-importanza li nhar it-3 ta' Ġunju kull persuna toħroġ tivvota u tħeġġeġ lil ħadd ieħor jagħmel l-istess.